Ghita u Donald. Meta mietli r-raġel, half of me died as well. Qiegħed miegħi id-dar. Kif jgħidu he's with you in spirit, veru. Però madankollu, having him in spirit is not enough. Mhux biżżejjed. Jiena lilu rrid. Ma sfortunatament naf li ma nistax ikolli lilu iżjed. Allura għandi l-memorji sbieħ, għandi familja sabiħa li ħallili. U dik li qed tmexxini minn ġurnata għall-oħra. Kien jieqaf ħares lejja, jgħidli Duda. U dik baqgħet impressjonanti ħafna. I can imagine him, nista' narah, nista' nisimgħu. Darba minnhom ħares lejja, kien ġo sodda. U qalli, it's very near, qed joqrob iż-żmien. U jien dak il-ħin ma kontx naf x'ngħid, bqajt inħares lejh. Mbagħad għatlu se titlaqni u għamilli hekk. Speċi x'nista' nagħmel. Bad ġejt lura, mort lura l-isptar u kif tħalt għatlhom hi, all right? Kif sema leħni fetaħ għajnejh. Daħaq. Tefalli bowsa u raġalaqhom u mbagħad that was the last communication. L-aħħar kienet jgħidli goodbye. Jiena komplejt bħajti. Kollox bqajt nagħmel, nintaqa' mal-ħbieb, nintaqa' mal-familja, kollox bqajt nagħmel f'ħajti, però kollox sforz, xejn bi pjaċir kbir. Issa bħalissa I'm down there. Għaliex ma nafx għax forsi se għalaq sena ma nafx, imma qed insiba diffiċli ħafna, ħafna. Għax ħallejtni. Hekk ngħidlu. Jew x'għamiltli, jew għax ħallejtni. Naf li miskin mhux hu, imma hekk ngħidlu. Ħadd ħsiebu kemm stajt. Dejjem bl-għajnuna tal-familja u tal-hospice, dejjem. U kull ma kellna bżonn għalih biex iżommuh komdu, tawulna. U bis-saħħa tiegħek, hospice se jkunu jistgħu ma jgħidu le lil ħadd. Għal dawn il-familji, għalli ħares ma kienx il-hospice. U għall-hospice, għalli ħares ma tkunx int. Grazzi tal-li se ċċempel.